Il-gvern qed jgħid li inti qatt m'għamilt kuntatt mal-customer care tal-awtorità tad-djar u m'għamilt l-ebda applikazzjoni għall-post. Għandhom żball kbir. Morna jiena u Raymond għal-darba darbtej, ġibna applikazzjonijiet, imlejnihom ħadnihom. Fil-fatt kelli suppost nirċievi biex nibda nitkellem magħhom ir-reference number. Ma ġewx reference number saw. Ma ġejx ikkwalifikat għal blue sticker laqqas. Għallu li ma tikkwalifikax. Manuel, jiena għaddew li aktar flus għalik. U għandi ċekk ieħor żejr ta' donazzjoni li għaddi li xi ħadd li jixtieq jibqa' anonimu. Il-problema ma nistax nirringrazzju. Għax huma anonimi. Li tkun taf daw in-nies li jgħinuk mingħajr ma tafu. U tkun tixtieq li forsi mhux għalissa, ma forsi xi darba nkun nista' ngħinhom ukoll. U dik xi ħaġa li tkun tista' tgħinhom hija sabiħa, issa nafx jiġifieri.